L-appelli tal-Gvern Malti u gvernijiet oħra waqt l-Assembleja tan-Nazzjonijiet Magħquda fuq is-sitwazzjoni fil-Libja ma waqgħux fuq widnejn torox. Dan għaliex minn nhar it-Tnejn se jingħata bidu għal diskussjonijiet dwar il-kunflitt fil-Libja. Id-diskussjonijiet se jsiru f'Gadames, oażi li jinsab fil-Beach ta' Tripli. It-taħdidiet se jibdew fuq inizjattiva tar-rappreżentant speċjali tas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Bernardino Leon u se jkunu mmexxija minn Missjoni ta' appoġġ tan-Nazzjonijiet Magħquda. F'intervista ma' stazzjon Arbil Leon saħaq li s-soluzzjoni għal kunflitt fil-Libja għandha tinstab b'mod immedjat u fisser kif hemm tama qawwija li l-Libja tqum fuq saqajja. Fi kliemu dan jista' jsir billi terġa' tinbena l-fiduċja li ntilfet. B'reazzjoni għal dan l-iżvilupp il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella awgura lil Bernardino Leon għall-isforzi tiegħu biex iġib madwar mejda il-fazzjonijiet involuti f'dan il-kunflitt. Il-Ministru saħaq li din id-diskussjoni se toffri opportunità għall komunità internazzjonali biex tagħti s-sem tagħha għal stabilità fil-Libja. Vella sostna li pajjiżna se jkompli bl-appelli tiegħu lejn il-poplu Libjan, l-aktar lejn il-politiċi biex il-Libja taqbad it-triq tal-progress. Barra minn hekk Malta se tħalli l-ambaxxata fil-Libja miftuħa b'att ta' solidarjetà lejn il-poplu Libjan.